Illum il-ġurnata insibu għad sabiħ ta' nisa fost il-kittieba tagħna. Però għal bosta snin, Mary Mejlaq kienet l-unika vuċi femminili magħrufa fost il-kittieba tal-poeżija bil-Malti u tatna l-ewwel antoloġija minn idejn mara. It-tim tagħna tkellem ma' Dr. Emanuel Mifsud dwar l-importanza storika u letterarja ta' Mejlaq. Mejlaq kienet poeta Awċija mir-Rabat Għawdex, illi kienet ukoll biżmien kienet tallem bħala professjoni tagħha. Kienet iġġib il-kitba qabel kull ħaġa oħra f'ħajjitha. Din qalitu hija stess f'waħda mill-poeżiji awtobiografiċi tagħha tgħid li saħansitra għażlet il-poeżija fuq iż-żwieġ. Ridet tibqa' libera biex tikteb il-poeżiji. Ma rridux ninsew qegħdin nitkellmu fil-bidu tas-seklu 20 sa nofs is-seklu 20 meta li mara tagħmel dikjarazzjoni bħal din li jiena rrid nikteb u allura mhux ħan niżżewweġ kienet pjuttost attitudni awdaċi u insolita. U naħseb illi Mary Mejlaq wieħed għandu jirrikonoxxi xi ħaġa insolita bħal di fil-ħajja tagħha. Kienet persuna illi il-ħin kollu bil-lapes fida u karta jew pitazz u il-ħin kollu għaddejja tikteb il-poeżiji. Mary Mejlaq kellha diversi żvantaġġi f'ħajjitha. Kienet mara, l-unika poeta mara ta' żmienha, kienet ukoll Awċija u wieħed irid jifhem illi Għawdex bħala post kien ħafna iktar maqtuħ milli huwa illum minn Malta, qed nitkellem kulturalment, qed nitkellem anka sempliċement libreriji u kotba x'jaqra. Ma dan kollu Mary Mejlaq jirnexxiela tagħmel dan kollu. Kienet persuna illi kienet tistampa l-kotba tagħha, kienet tippubblika l-kotba tagħha hija stess stampati hawn Malta. Ġifieri dik hija Mary Mejlaq, persuna illi ovvjament jiena qatt ma ltqajt magħha, imma l-impressjoni li nieħu tagħha mill-poeżiji tagħha, mid-diskors li tgħid dwar anfisha, anke mill-ftit nies li kellimt li kienu jafuha, joħroġ karattru pjuttost b'saħħtu, pjuttost tenaċi. Mary Mejlaq kif narawha l-aktar hija persuna illi titkellem ħafna fuq in-natura ta' madwarha. Ma nħodix bi kbira dina verament twildet ġo belt żgħira, imma imdawra b'leliqi u widien u x'nafien. Jiġifieri in-natura kienet kważi ngħidlek impossibbli ma tiktibx dwarha fi żmienha. Però Mary Mejlaq kitbet affarijiet oħrajn li forsi mhumiex daqstant magħrufin, mhux għax mhumiex tajbin, imma illa għaliex il-kritiċi u min ikkompila x-xogħlijiet u l-antoloġiji forsi ma tantx tawis importanza għal dawn l-affarijiet. Ngħidu aħna it-tema tal-vjaġġ f'Mary Mejlaq saħansitra l-vjaġġi tagħha joħduha fl-ispazju, xi ħaġa li kienet li l-ewwel waħda li kitbet fuq hekk. Kitbet ukoll fuq ix-xewqat tagħha, għandha diversi poeżiji anke miktubin bl-Ingliż irrid ngħid illi jagħtuna faċċata intima ta' Mejlaq illi ftit li xejn tajna kasa. Kellha teknika inkredibilment perfetta u fitta. Il-metrika tagħha hija xi ħaġa inkredibilment eżatta u eżatta mhux b'mod imqanżaħ imma b'mod verament awtomatiku, b'mod verament naturali. Tuża ħafna r-rima, tuża ħafna l-metafora, tuża ħafna s-similitudni. Mary Mejlaq hija il-poeta illi mhijiex biss tas-sentiment imma hija poeta tas-sena kbira wkoll. Kif sfajt hemm waħdi bdejt insewwet qalbi, ġie fuqi bħal tbeżżieħ filwaqt li nħoss min qed jinbix li xari u nsib warajja r-riħ.
għax qiegħda tibża minni. Jiena nħobbok daqs binti jew fil-jozza. Trix tiġi miegħi dawra, jiena żiemel u sħaba tkun karozza. Jien għandi 8 kuċċieri, isuqu tajjeb, il-koll se nurihomlok. Ħul il-min trid, biss basta wieħed, il-koll jien nislifhomlok. Nippreżentalek il-vant. L-ewwel, jogħġbok imtappan ftit tassew u jien ma niżillix u l-vant f'qoxortu dritt daħal jiġri l-ġew. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Kunsill Malti għall-Arti u l-Kultura, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.